L-inflazzjoni, l-loġistika u s-sigurtà tal-provista kienu fost is-suġġetti li ġew diskussi waqt laqgħa tal-Kunsill għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Dawn huma fost l-isfidi komuni li qed taffaċċja d-dinja bħalissa kaġun tal-irkupru mill-pandemija kif ukoll il-gwerra fil-lvant tal-Ewropa. Madankollu, Malta tgawdi mill-inqas rata ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea fratt il-ħidma u d-deċiżjonijiet għaqlija li ħal gvern biex il-pis tal-isfidi internazzjonali ma jintefax fuq il-familji Maltin u Għawċin. Il-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali Andy Ellul qal li l-Gvern jemmen li jrid jibqa' viċin is-sħab soċjali sabiex mod sostenibbli jilqa' l-impatt dak li qed jiġri internazzjonalment. Sodisfatt li flimkien ma' l-imsieħba soċjali u rappreżentanti tas-soċjetà ċivili qbilna dwar proċedura u l-mod ta' kif għandu jaħdem l-operat ta' dan il-Kunsill biex inkunu aktar produttivi. Diskutejna temi ta' interess nazzjonali, dan huwa kunsill importanti għaliex ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu fl-aħħar mill-aħħar jirriflettu fil-liġijiet u l-policies li jagħmel il-Gvern fl-aħjar interess tal-Maltin u l-Għawċin kollha. Is-Segretarju Parlamentari Ellul qal li l-Gvern jibqa' jieħu pożizzjonijiet b'saħħithom ukoll fil-fora Ewropea biex jipproteġi l-interess nazzjonali kif għamel riċentament inkluż b'kisbiet importanti fil-qasam tal-enerġija. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli qalet li l-Kunsill għandu jibqa' aġġornat dak li qed jiġi diskuss fl-Unjoni Ewropea li jista' jaffettwa lil pajjiżna. Tkellimna dwar l-importanza illi nkomplu nindirizzaw il-kwistjoni tal-inflazzjoni, dwar l-importanza illi anke nkomplu nsegwu naraw x'qiegħed jiġri fis-suq tal-enerġija u kemm huwa importanti wkoll illi nżommu ruħna u d-dialogu aġġornat b'dak illi jkun qiegħed jiġi diskuss ġewwa Brussell illi għandu impatt dirett fuqna bħala Malta u Maltin.